Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. L-għodwa tajba, nilqakom għal-qoddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat ta' Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba kemm ħaġa sabiħa li nistgħu ngawdu flimkien permezz ta' din qudiesa lil dan Ġesu li qiegħed preżenti magħna kif wedna hu. Imma ħaġa sabiħa li dal-għodu permezz tal-qudiesa se nsaħħu lil nfusna f'din ir-relazzjoni tagħna miegħu permezz tal-kelma li se nisimgħu u tal-Ewkaristija li se nirċievu. Nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, niftħu qalbna għalih, nirringrazzjaw lil Alla l-Missier li qed jagħtihulna b'rigal ta' mħabba lil Ġesu ibnu. Nitolbu ħjejna ħalli ngħixu ħajja tajba, ħajja qaddisa. U nitolbuh ukoll jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla int tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wedid tiegħek u tatina sem il-ġid tas-sema. Bibnek, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Qed jiġu popli u nies li jagħmlu fi bliet kbar
U n-nies tal-belt imorru għand dawk ta' belt oħra u jgħidulhom: Imxu, ejjew immorru għand il-mulej nitolbu ħniena u nfittxu l-mulej tal-eżerċiti. Ngħid għalija sejjer jien ukoll. U kotra ta' popli u ġnus qawwija jiġu jfittxu lill-mulej tal-eżerċiti f'Ġerusalemm u jitolbu l-ħniena tal-mulej. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti: F'dawk il-jiem 10 irġiel minn ilsna kollha ta' ġnus jaqbdu ludi u jżommuh minn tar fil-libsa tiegħu u jgħidulu: Ħanniġu magħkom għaliex smajna li Alla magħkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Sar responsorjali ngħidu flimkien Alla u magħna. Alla u magħna. Il-mulej bena il-Sion fuq l-oljiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. O belt ta' Alla, ħwejjed sbieħ u jgħid fuqek, ngħidu flimkien Alla u magħna. Not lir-Raħab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies ta' Filistja, Tir u l-Etjopja dawn twildu hemm u għal Sion jingħad. Il-koll, il-wieħed u l-ieħor twildu fiha u Alla l-għol innifsu iwettaqa f'posta ngħidu flimkien Alla u magħna. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twilet hemm u jannu huma u jisfnu daw kollha li jagħmlu fik ngħidu flimkien Alla u magħna. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, Ġesu brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. U b'għad xi messaġġiera qablu li huma sejrin daħlu f'raħal tas-Samarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laqgħuhx billi hu kien sejjer Ġerusalemm. Meta raw dan, id-dixxipli ġabu Ġwanni qalulu: Mulej, tridx ngħidu n-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Iżda Ġesu dar fuqhom u ċanfarhom u marru f'raħal ieħor. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kemm hija grazzja kbira sa mill-bidu tal-istorja tal-Knisja li naraw popli oħra ifittxu din l-esperjenza li kien wassal Ġesu fl-imħabba tiegħu fejn ħoloq l-ewwel komunità. Naraw l-ewwel komunità ta' Nsara li kienu jinġibu bejniethom, kienu qalb waħda u waħda, jgħidilna l-Atti tal-Apostli, saħansitra kienu jaqsmu kollox bejniethom. Tant kien hemm atmosfera sabiħa bejniethom l-Insara li oħrajn kienu jinġibdu lehom. U mhux biss dawk ta' madwarhom, imma anki oħrajn. Tant hekk li l-Kristjaneżmu fi ftit ta' żmien kiber ma' ħafna pajjiżi, propju għaliex kienu impressjonaw ruhom b'din l-esperjenza sabiħa ta' dawn l-Insara. U din baqgħet isseħħ tul l-istorja kollha tal-Knisja. Naraw anki li qabel ma ġie Ġesu, anki fl-Antik Testament, fejn Ġerusalem kienet meqjusa bħala l-belt qaddisa. Rajna llum fl-ewwel qari diversi popli morru biex jiltaqgħu mal-Alla propju f'Ġerusalem. U kienu jaraw kif jagħmlu biex imorru hemmhekk ħalli jsibu din il-preżenza tal-Alla. Għaliex kif kien jgħidu ma ħaniġu magħkom għal ismajna li Alla magħkom. U din hija l-esperjenza li anki sabiħ li nistgħu nofru anki llum. Kemm grazzja kbira li aħna bħala Knisja bħalissa għaddejjin propju dal-ġranet qed jagħmlu l-irtir, il-Papa u l-isfijiet, però minn għada issa jibdew anki din il-laqgħa speċjali tas-Sinodu fejn hemmhekk se jkomplu jisaħħu din l-esperjenza tal-Knisja, speċjalment fil-komunjoni tagħha, fl-esperjenza tagħna ta' bejnietna, fil-mixja tagħna flimkien,
fejn nistgħu noffru din l-esperjenza ta' Ġesu bil-ħajja tagħna, però bil-ħajja tagħna l-ewwel nett bl-imħabba tagħna. Ila li Ġesu wedna li fejn ikun hemm 2 u 3 minna li jinsabu fl-imħabba ta' bejnietom, hemm Ġesu jkun f'nofsna. U din hija grazzja kbira ta' fejn aħna fil-parroċċi tagħna, fil-gruppi tagħna, fl-aqdiet tagħna, fid-djar tagħna, fil-familji tagħna, kemm sabiħa li aħna nistgħu noffru din l-esperjenza. Kemm grazzja kbira li aħna fejn inkunu ħadd ieħor jista' jinduna li din il-komunità, dan il-grupp, din l-esperjenza hija tant qawwija li jinġibdu lejn din l-esperjenza anzi biex jiltaqgħu mal-mulej fiha. Ejjew għalhekk inkomplu ngħinu lil nfusna, propju anki aħna stess bejnietna biex nibnu din il-Knisja sabiħa, din il-Knisja li tista' toffri toma ġdida fis-soċjetà tagħna. U dan hu l-iskop ta' din l-esperjenza li Ġesu waqqaf permezz tal-Knisja. Però jiddependi minna, jiddependi aħna kemm ngħinu biex din il-preżenza talla tinħass fostna, ħalli ħadd ieħor jista' jgawdiha. Importanti li ma tkunx biss esperjenza ila li jaraw il-knejjes tagħna, mużawijiet, imma jaraw verament l-esperjenza ħajja tagħna li nsara. Jalla li dawn ifakruna f'din l-esperjenza, anki l-knejjes tagħna, però jalla meta jintaqgħu magħna bħala nsara jindunaw verament li aħna nies ta' Alla, nies li kapaċi bejnietna nħobbu lil xulxin u nies li kapaċi niftħu qalbna għall-oħrajn, speċjalment għall-barranin. U għalhekk hemm grazzja kbira li Ġesu kontinwament anki fil-Vanġelu llum dejjem jipprova jara kif se jgħallimna xi ħaġa. U llum kif tindunaw kien hemm din il-ġrajja fejn kien hemm min ma ċċettax il-Ġesu u d-dixxiplu tiegħu fil-belt tiegħu. U l-apostli msiken fil-ħeġġa tagħhom għall-imħabba tagħhom lejn Ġesu xtaqu li kieku jitlob lin-nar biex jeqridhom. U nindunaw Ġesu kemm kellu ħsibijiet oħra. Mhux tal-li ma jrid jeqridhom, anzi jrid isalva u jisalva lil kulħadd. U ċanfarhom mill-apposti għal din l-atteġġament. U kemm hija grazzja kbira li aħna wkoll meta naraw komunitajiet oħra, nies oħra li forsi mhux magħna, li forsi mhux l-istess ħaddu l-istess fidi llum anki Malta qed ikollna kontinwament magħna ħafna barranin li għandhom anki twemmin ieħor. U kemm ħaġa sabiħa li aħna verament inkunu kapaċi nilqawhom, anzi noħorġu għalihom bl-imħabba tagħna, kif qegħdin jgħidilna kontinwament il-Papa Franġisku. Kemm grazzja kbira li aħna anke fejn iltaqgħu ma' nies li forsi anke l-ħajja tagħhom mhix kif għandha tkun. Flok nagħlqu l-bieb, flok nikkundannawhom, flok ma nisħtuhom, ejjew hekk niftħu qalbna lihom, ejjew nitolbu għalihom għall-inqas, ejjew naraw x'nagħmlu biex lil dawn in-nies li naraw mill-bogħod minn Alla u mill-Knisja inkunu kapaċi bl-imħabba tagħna inwassluhom biex jiskopru din l-esperjenza sabiħa ta' Alla li qiegħed magħna u nissel fil-qalb tagħna din l-imħabba tagħna. Ejjew għalhekk inkomplu din l-esperjenza tal-quddiesa ta' din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu billi nħalluh isaħħaħna f'dak li hu tajjeb, speċjalment fl-imħabba ta' bejnietna biex nħassu dejjem iktar bħala preżenza t'Alla u f'din l-imħabba tagħna lejn l-oħrajn, anki u b'mod speċjali lejn dawk li xi kultant narawhom differenti minna. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' dan Alla li jħobbna li jixtieqilna ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Jekk nitolbu għall-Papa u għall-isfijiet miġbura miegħu anke diversi lajċi biex tagħtihom il-grazzja tal-Ispiritu tiegħek huma li bħalissa jinġab illum insabu miġburin firtir bejnietom. Ħalli verament dan l-Ispiritu inissel fil-qalb tagħhom dak li tixtieq minna mill-Knisja tiegħek. Ħalli verament dan is-sinodu kun ta' grazzja għall-Knisja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li jinsabu fid-tbatija, fuġieħ, f'inkwiet, fil-mart, iqaf magħhom mulej u għatihom li fil-qalb tagħhom ikollhom il-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li wednihom it-talba tagħna. Jew nitolbu għalihom bil-qalb ħalli l-mulej jagħtihom il-barka tiegħu u jagħtihom dak li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbuk mulej għal-familji tagħna. Saħħaħna fl-imħabba ta' bejnietna. Watina l-grazzja li fid-djarna jkollna il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżis mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Qegħdin propju fix-xahar tal-Madonna biex xieraq li nduru lejn dillhom lill-mulej tagħna bħalhomna jew nduru lejha u nitolbuha tieħu ħsiebna u tħarisna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija għall-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu ta' ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka mis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien ngħidulek grazzi. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-raj ħebati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan li għanna fostna huwa Ġesu li ben Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħin u l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħennarina l-kol li tolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missiri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa Missier li jħobbna u li jixtieqilna l-ġid. Ejju ngħidulu flimkien it-talba li għallimna Ġesu. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna d-nubitna bħal ma nafru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha minn kull ħasen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li ben Alla li qed joffri lu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li din il-qoddisa iġġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma jibnek fid-batijiet aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu l-glorja tal-wirt miegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Issa li wsanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-beħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisjadotempti/Kelma ta' Ħabib. Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi affrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-Batija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima għalik Marija bl-grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti omna, li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tat-tbatija, meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Is-siena li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobitna,
eħlisna min-nar tal-inferno. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tat-tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna tax-xewq. Missiena li jindi fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana Slima ammen. għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikum di bniedem bħalna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-inferno, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tat-tbatija, meta l-sidna Ġesu qabbew bl-għowda tas-salib. Missiena li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu rifbeni talina, li tikuni bnidem bħanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infen. Kull ġenna l-erwiħ kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta sida Ġesu Kristu ġim sallab fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet fuq. Missiena li inti fis-smawit tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana. Slima għalik l-ekinajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilek nitnedu aħna nikpu nofqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ija mela fukatatana dawwalina u krajnietiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament l-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġ li Marija. Skont il-fema tal-Papa. Issirna li inti fis-smawit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulejmiek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju.
Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed narifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoqli mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Għajnuna ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tib. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax ta' migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnistamna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella fis-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejha ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħasen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li ilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja għal għandna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħalisna minn kull deni. Amen. Litanija qaddisa qasira tal-qaddisin. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missiena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzu Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb
ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak reppitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu feru Alla u feru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Uom, imbirek San Ġusepp arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.